Huwa ċar li s-Super One ingħataw direttiva biex ma jsemmu xejn dwar il-coronavirus. Dan qalitu persuna li ċemplet tul programm fuq l-istazzjon televiżiv F Living meta ċemplet biex tkellem lid-deputat Laburista Anthony Aġuste Ċelis. Jiena nara l-aħbarijiet tas-Super One. Issa jiena ċemplet. Peress għax jiena noħroġ fej ikun hemm in-nies għatlu ħadajdu, għatlu għax il-biraħ ma semmejtu għomx. Għallu musta semmuhom. Għatlu għajara, musta semmuhom. Għallu għax dakkanna l-ordi li musta semmuhom. Għallu l-aħbarijiet, ma l-baħomx. X'ma jsemmux? Kemm ġraw Ma semmux, kemm għammonda, ma għomawx. Fl-aħħar jumejn l-aħbarijiet fuq is-Super One ma għamlu l-ebda servizz li jitratta iċ-ċifri ġodda tal-coronavirus pajjiżna. L-istess ukoll jista' jingħata tas-sit elettroniku fejn hemm nuqqas totali ta' informazzjoni. Sa issa du mhux magħruf eżatt min fil-Partit Laburista ta' din id-direttiva lill-ġurnalisti ta' One News. Nies viċin tal-Labor għalulna li din id-direzzjoni u d-deċiżjoni urtat il-bosta ħaddiema u kien hemm qasma fin-newsroom ta' One News bejn dawk li qablu mad-direttiva u dawk li b'mod qawwi opponew l-ordni li ngħatat biex iżommu ħalqhom magħluq.